Is-sitwazzjoni tal-kokaina u tal-crack cocaine tibqa' tal-biża' madwar 54% tal-klijenti tal-Caritas jiġu jfittxu l-għajnuna minħabba problemi bil-kokaina. Dan kien il-messaġġ li twassal waqt il-lejla tal-gradwazzjoni għal persuni li rihabilitaw ruhom mill-vizzju ta' droga u li jagħmlu l-programm tal-Caritas. Bid-direttur ta' Caritas Malta Anthony Gatt jirrimarka kif fl-2023 kien hemm rekord ta' mwiet kawża ta' droga, 18 b'kollox u 13 minnhom b'attakk tal-qalb minħabba kokaina eċċessiva. Anthony Gatt esprima tħassib serju dwar in-nuqqas ta' infurzar tal-liġijiet relatati mal-kannabis, mod partikolari l-użu tagħha fil-pubbliku u quddiem it-tfal. Huwa sostna l-infurzar għandu jitqies bħala għodda ta' protezzjoni, speċjalment għal persuni vulnerabbli. Gatt saħaq ukoll fuq il-bżonn li jiġi indirizzat ir-reklamar dirett u indirett tal-kannabis u prodotti relatati. Is-sodisfazzjon huwa qawwi ħafna ġifieri għal dawn il-persuni. Ovvjament għandek vjaġġ ta' sentej biex inti tasal għal gradwazzjoni, imma uħud minnhom da jkun vjaġġ ħafna twal anka ta' snin ta' diversi attentati li għamlu programm jew tnej ġieli anka 3 biex waslu għal din dan it-tragward importanti fil-ħajja tagħhom. Ovvjament dan huwa tragward imma ir-recovery tibqa' fit-tul, ġifieri aħna rakkomandazzjoni tagħna lehom hija li jibqgħu f'kuntatt, m'hemmx għalfejn ikun daqshekk kontinu intensiv, imma li jibqgħu f'kuntatt u għandna l-mezzi biex nagħmluha dik ħalli jekk jiltaqgħu ma' xi saram jew diffikultà dejjem għandhom post fejn jistgħu ifittxu dak is-support. Il-kokaina tibqa' waħda mill-akbar sfidi fil-waqt li aktar minn nofs li klijenti ta' Caritas qed ifittxu għajnuna minħabba dipendenza fuq din id-droga, fost ħassib dejjem jikber dwar overdoses u mwiet relatati magħha. Is-serata kienet indirizzata wkoll mill-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono illi tkellmet dwar il-fatt li din il-gradwazzjoni hija ċelebrazzjoni ta' kuraġġ, tar-reżiljenza u tad-determinazzjoni ta' dawn in-nies. Il-vjaġġ tagħhom ma kienx faċli. Hija rrimarkat li Caritas tibqa' parti essenzjali mix-xibka ta' sigurtà soċjali f'Malta. Il-President ferħet lil dawn il-gradwati u qaltilhom qatt tinsew li għandkom valur kbir, dawk li jħobbukom u pajjiżna għandu bżonnkom. Fil-gradwazzjoni ġew rikonoxxuti 6 persuni li temmew il-kors ta' riabilitazzjoni mal-Caritas.